10 ta' Diċembru, San Juan Roberts, saċerdot u martri, għex bejn l-1577 u l-1610. Giovanni Roberts kien minn Wales u ħalla Oxford biex jistudja l-liġi, sar Kattoliku f'Pariġi u sar Assis fi Spanja u kien Benedittin tal-Kongregazzjoni ta' Valla d'Olid u reġa' lura lejn Ingilterra ta' 26 sena. 5 darbiet ġie arrestat matul l-4 snin li dam ħaj wara u kien ta' karattru ferriħi u xi ftit ġelliedi wkoll. Giovanni baqa' magħruf għad-dedikazzjoni tiegħu lejn dawk li intlaqtu mill-epidemija ta' Londra u għall-konverżjonijiet li għamel. Giovanni Roberts kien wieħed mill-fundaturi ewlenin tal-komunità oriġinali f'Douai fi Franza, il-kulleġġ li kien iħejji żgħażagħ Ingliżi biex isiru saċerdoti u jmorru lura jaħdmu fl-Ingilterra waqt il-persekuzzjoni Protestanta u ġie arrestat u ingħata s-sentenza tal-mewt lejn li tmewtu Sinjura Spanjola xaħmet lil Kaltrir u għamlet ċena kbira fil-ħabs li fiha ħadu sem 20 ħabsi Kattoliku. Father Roberts ħaseb li ma kienx qed jedifika bil-ferħ kbir li kien qed juri. Iżda s-Sinjura Spanjola qaltlu li kien qed jagħmel tajjeb għax bekk wera li kulħadd bliema ferħ u kuraġġ kien ser imut għal Kristu. L-għada huwa ġie maqtul f'Tyburn flimkien ma' qassis ieħor, il-Beatu Thomas Somers. Kien nhar l-10 ta' Diċembru tas-sena 1610 fl-età ta' 35 sena. San Juan Roberts kien iddikjarat qaddis flimkien ma' 39 martri oħra Ingliżi fl-1970 mill-Papa Pawlu VI. Id-determinazzjoni ta' San Juan Roberts kif ukoll it-twettiq tas-sagrifiċċju straordinarju li għamel biex jibqa' lejali lejn l-obbligi tal-vokazzjoni saċerdotali tiegħu se jibqgħu jirriflettu il-konvenzjoni li kellu dwar il-fidi Kattolika Rumana. U aħna x'valur qed nagħtu lill-fidi tagħna u b'mod speċjali lill-akbar tarba li għandna li l-Qudiesa. Qabel xejn, x'inhi l-Qudiesa? Il-Qudiesa hija l-ogħla talba li għandu n-nisrani. Għaliex? Qabel ma nwieġbu għal din il-mistoqsija, ikun tajjeb jekk naraw x'jgħidu it-teoloġi u l-qaddisin fuq il-Qudiesa. Jekk il-liturġija hija r-ruħ ta' kult ġdid ekleżjali, kemm hu importanti li niskopru mill-ġdid iċ-ċentralità tal-Ewkaristija. San Juan Maria Vianney, il-famuż kurat ta' Ars u l-qaddis protettur tas-saċerdoti għalhekk fuq il-Qudiesa. Ix-xogħol tajjeb kollu fid-dinja mhuwiex daqs is-sagrifiċċju qaddis tal-Qudiesa, għaliex ix-xogħol huwa ġej mill-bnedmin filwaqt li l-Qudiesa hija x-xogħol ta' Alla. Il-martirju lanqas joqgħod ħdejha għaliex huwa s-sagrifiċċju tal-bniedem lil Alla. Al kontrarju, il-Qudiesa hija s-sagrifiċċju ta' Alla lill-bniedem. San Massimiliano Kolbe jgħid: jekk l-anġli jistgħu jgħiru għal bnedmin, huma jistgħu jkunu hekk għal raġuni waħda, it-tqarrbin. Waqt li l-Papa Pawlu VI qal il-Qudiesa hija l-aktar forma perfetta ta' talb. Taqblu miegħi li minn dawn il-kwotazzjonijiet joħroġ biċ-ċar kemm il-Qudiesa mhijiex biss importanti imma essenzjali. Hija dik iċ-ċelebrazzjoni li mingħajrha ħajja spiritwali ta' vera tkun fjakka, zoppa u f'ċertu sens bla saħħa quddiem l-attakki tal-għadu. Jekk il-Qudiesa hija daqshekk prezzjuża mela huwa għaqli li napprezzawha bil-għan li nsiru nħobbuha aktar ħalli niċċelebrawha b'aktar ferħ, żelu u ferħ u fidi li wassalna biex ngħixuha. San Piju ta' Pietrelcina kien jgħid
illi kieku n-nies jifhmu xi tfisser il-Qudiesa, żgur li kienu jiffullaw wara il-bieb tal-Knisja biex jieħdu sehem fil-Qudiesa. Darba qal ukoll, id-dinja kienet b'mod aktar faċli teżisti mingħajr ix-xemx milli mingħajr is-sagrifiċċju tal-Qudiesa. U inti, x'post ta' valur qed tagħti lill-Qudiesa li hi l-akbar talba tagħna l-insara? Kemm tħejji ruħek spiritwalment għaliha, mod speċjali bis-sagrament tal-qrar? Titqarben spiss bid-dispożizzjoni u d-devozzjoni kollha meħtieġa? Kemm tinġabar wara tqarbin biex tirringrazzja u toqgħod titkellem ftit mal-iben ta' Alla li jkun għadu kemm ġie fik? Talba. O Alla, li fik m'hemm l-ebda tibdil jew del ta' alterazzjoni. Inti li mlejt bil-kuraġġ lill-martri tiegħek San Juan Roberts, għatina nitolbuk li bl-interċessjoni tiegħu aħna wkoll narfu il-valur kbir tal-Qudiesa hekk li naslu napprezzawha iżjed u nożżuha. Għatina wkoll il-qawwa biex inservuk f'kull ċirkustanza u sal-aħħar fuq l-eżempju tal-martri qaddisa tiegħek. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.